surreali. Hekk iddeskriva r-reazzjoni tal-Prim Ministru għar-rapport ibes tal-Kummissjoni Venezia il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, meta tlieta kien intervistat fuq l-RTK. Ftit surreali illi jkun hemm rapport bħal da dwar l-emendi fil-Kostituzzjoni li hemm bżonn, separazzjoni tal-poteri u l-indipendenza tal-ġudikatura, illi jagħti paġna wara paġna, sensiela, kważi 30 paġna, ta' dak illi hemm ħażin, ta' dak illi l-Gvern abbuża, ta' dak illi l-Gvern m'għamilx, ta' dak illi l-Gvern għamel biex jerri l-istituzzjoni tagħna, u tisma' l-Prim Ministru jitkellem isu għadu kif iċċertifika xi ħadd li għamel xi ħaġa nobli jew tajba. Surreali. Adrian Delija qal li l-Oppożizzjoni kien ilha żmien twil issemmi l-istess nuqqasijiet li semmet il-Kummissjoni, inkluż il-fatt li l-Avukat Ġenerali qed jilbes wisq people. Il-Kummissjoni fil-fatt tirrakkomanda li l-Avukat Ġenerali jitneżża mir-rwol ta' prosekutur u minflok jinħoloq rwol ġdid ta' prosekutur pubbliku. Barra minn hekk il-Kummissjoni semmi l-ħtieġa li s-segretarji permanenti ma jinbidlux mat-tibdil tal-amministrazzjoni, ħaġa li dan il-Gvern biddel wara li keċċa l-persuni li kienu f'din il-pożizzjoni, fil-waqt li minflokhom laħaq persuni mhux kwalifikati. Ir-rapport jitkellem ukoll dwar il-positions of trust li jingħataw lil persuni purament abbażi ta' twemmin politiku tagħhom. Adrian Delija kompla jgħid li l-aktar ħaġa preokkupanti fl-istqarrijiet tal-Kummissjoni hi li l-Prim Ministru għandu l-poteri kollha konċentrati għandu u għaldaqstant m'għandux min jagħmillu checks and balances. Il-rapport jgħid u nikkwota in constitutional arrangements currently in force, the Prime Minister is predominant. This in itself could be unproblematic if a solid system of checks and balances were in place. However, as shown above, these other actors are not sufficiently strong to contribute significantly to the system of checks and balances. The predominance of the Prime Minister and the concentration of powers shows that the system of checks and balances needs to be reinforced. U dan jiġri meta jkollok il-Prim Ministru li jaħtar il-pożizzjonijiet kollha. U jaħtarhom b'ċerta mod illi jagħmel Kummissarju tal-Pulizija u jneħħih, jagħmel ieħor u jneħħih, jagħmel ieħor u jneħħih. Jagħmel ieħor sakemm isib il xi ħadd illi jaqdi l-bżonnijiet tiegħu, mhux il-funzjonijiet propji tal-pożizzjoni. Dik il-problema. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista temm jgħid li dawn in-nuqqasijiet jissarfu fi ħsara għar-reputazzjoni ta' pajjiżna, hekk kif pajjiżi oħra iħarsu lejna bħala pajjiż b'ġudizzju fuq rasu.